il-barbecue annwali organizzat mill-Partit Nazzjonalista. Il-Ġimgħa 22 ta' Lulju fi 8 ta' filgħaxija fi Splash and Fun Baħar iċ-Ċagħaq. Divertiment, ikel u atmosfera mill-isbaħ. Dan kollu għal prezz ta' 15 euro għal Kbar u 10 euro għal Tfal. Jattendi l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Buzuttil. Il-biljetti tistgħu takkwistawhom mid-Dar Ċentrali jew ċemplu fuq 2596 5262.